Mela ħbib tiegħi, Inter 5 Shakhtar Donetsk xejn. Ma stennejtx illi se ngħidha, ma iva ħajkolli ngħidha. L-Inter in finali. Wara nuqqas ta' 10 snin għamilnija għal-finali. Emnuni ħbib ma kont se nistenna li ħanirbaħ b'dan l-iskor illum. Wara li fl-ewwel taqsima skurja Lautaro u ix-Shakhtar bdew jafsu. Reġgħu ħarġu l-istess fit-tieni taqsima u bastoni għal naqra ma xxaqilniex, imma mbagħad minn hemm ħadna rridni tal-partita prattikament. Skurjaw tnej Lautaro li llum għamel logħba eċċellenti u nħoss li u l-aqwa plejer tal-logħba skorja għal darb'oħra u nixtieq ngħidlu bravu Danilone fashion blogger, Danilo D'Ambrosio, doppjetta tal-ħanżir li bħas-soltu defes imnieħru f'dal affarijiet fejn jidħlu l-gows. Għamel logħba kbira Barella llum għal darb'oħra Spidi Pizza li prattikament kull fejn kien hemm il-ballun dejjem sibnieh. Iva ħbib tiegħi, l-Inter nhar il-ġimgħa se tkun qed tilgħab għad-dritt li tirbaħ il-UEFA Ewropa League u finali Ewropea wara 10 snin. Imma għaliex hemm imma kbira ħbib tiegħi. Se mmorru għall-finali bħala underdogs. Is-Sivilja huwa tim bit-tradizzjoni qawwija f'din il-UEFA Ewropa League. 5 rebħiet għas-Sivilja f'din il-kompetizzjoni appuntu minn 15 sena l-daqstant. ħuti interesti saqajna mal-art ħuti interesti. Ma naqafx ngħidha din il-kelma, orajt nieħdu pjaċir bir-riżultat tal-lum, nieħdu pjaċir bil-wirja speċjalment li tajna fit-tieni taqsima. Imma ħbib tiegħi, il-battalja tfadlilha li tqal ostaklu, il-finali, is-Sivilja. Inħallu fidej Conte, inħallu fidej il-plejers tagħna, għallum proset il-kollha kemm huma, imma issa għatfadlilna li tqal ostaklu. Saqajna mal-art l-aħwa, saqajna mal-art. Ma nabbastax nirrepetija din. Issa, mill-bqija rajna wkoll il-sensi li daħal fl-aħħar bentornato Stefanino. Nisperaw li s-servina żjed minn 6 minuti u li s-saqajn tal-kristall li għandek fl-aħħar ħallu kturina t-talent li verament għandek. Mill-bqija nistgħu ngħidu li irridu nħarsu għal-ġimgħa b'umiltà b'rispett lejn l-avversarju u illi nibqgħu ikkonċentrati wara t-tim. Issa fuq nhar il-ġimgħa. Stennew diversi options, minix qed neskludi li nagħmel live waqt il-logħba. Jew waqt il-logħba, jew fit mill-ewwel taqsima, apparti ovvjament li sew jekk nirbħu u sew jekk nitilfu l-post partita se jsir xorta. Imma m'iniex qed neskludi li nagħmel xi lives waqt il-logħba għal daqstant. Inkitbu fuq l-istazzjon ta' YouTube ta' Antonello Sports Blog, dal-istazzjon fejn qed taraw dal-video, klik. Segwuna wkoll fuq il-paġni ta' Facebook u Twitch għal kontenut ġurnalistiku u għal live gaming, klik. Infakkukom li għall-aqwa kwoti, speċjalment fuq il-finali ta' Inter Sivilja, żuru s-sit ta' ejabed.com, klik hemmhekk ukoll, kif ukoll Velocity Esports Racing għal dak li huma l-aħħar ħabarijiet rigward il-Formula 1 virtwali. ġa wasalna biex nibdew intukom iżjed aħbarijiet fuq il-kampjonat li se niftħu il-kwalifiki għalih. Klik. Kif tlestu minn dawn l-affarijiet, għamlu li x'qed tridu, imma nerġa' ntenni. Saqajna mal-art, ingawdu l-lejla, imma saqajna mal-art.
issa li jumnalla isir Forza Inter u lejt tajb il-kulħadd.